Ġew fit-tmiemhom ix-xogħlijiet fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li permezz tagħhom il-mitjar sekundarju ingħata ġdid. Ix-xogħlijiet ta' ristrutturar li bdew fl-ewwel ġimgħa ta' Ottubru kienu jinkludu sensiela ta' interventi importanti li saħħu modernizzaw l-infrastruttura ta' dan il-mitjar. Fosthom il-kisi tar-runway b'madwar 35,000 tunnellata ta' asfalt speċjali u l-bidla ta' madwar 3,000 metru kwadru ta' konkrit miksur sabiex tkun tista' tissaħħaħ l-integrità strutturali tal-mitjar. Dan il-mitjar sekundarju nbena bħala bażi militari tal-ajru fi żmien meta Malta kienet kolonja tar-Renju Unit u sussegwentament infetaħ minn ġdid għall-avjazzjoni ġenerali. U issa l-operat kollu mistenni jirritorna għan-normal sal-aħħar ta' din is-sena. Għalkemm xi xogħlijiet infrastrutturali żgħar oħra huma skedati li jsiru fil-bidu ta' Jannar. Il-mitjar sekundarju jintuża l-aktar mill-ajruplani tal-avjazzjoni ġenerali u anke minn skejjel ta' taħriġ tal-avjazzjoni. Apparti aktar flessibilità lill-operat tal-ajruport, ix-xogħlijiet ta' ristrutturar li saru fuq din ir-runway huma kruċjali sabiex eventwalment fis-snin li ġejjin jibdew xogħlijiet infrastrutturali importanti fuq il-mitjar ewlieni tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Minħabba l-kobor ta' xogħlijiet infrastrutturali li kellhom isiru, dan il-proġett inħadem fuq fażijiet li kienu ppjanati b'mod metikolus. Bl-iskavar, il-bini u rikostruzzjoni ta' partijiet mill-mitjar jibqgħu għaddejja bil-lejl u binar. Dan bilan li xogħlijiet ikunu konklużi b'mod sikur u fl-inqas żmien possibbli.